Tar-Repubblika u l-Partit Nazzjonalista ħarġu jattakkaw lill-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti, Anġlu Farrugia. Dan wara li tlieta fil-Parlament l-Speaker Anġlu Farrugia ta' ruling fejn waqqaf lill-Kummissarju għall-Istandards fil-Ħajja Pubblika, George Hisler, milli jinvestiga l-każ ta' 4 ġurnalisti li kienu allegaw li 3 persuni żammawhom kontra l-volontà tagħhom f'Kastilja fis-sigħat bikrin tad-29 ta' Novembru tal-2019. L-ewwel li ħarġu jattakkaw lil Anġlu Farrugia kienu tar-Repubblika li warahom hemmħu d-Deputat Nazzjonalista Carola Qualina u l-ex Chief of Staff ta' Ostingat Manuel Delija. Tar-Repubblika talbu għar-riżenja tal-Speaker. Ftit minuti wara, proprjament 7 minuti wara l-istqarrija tar-Repubblika, il-Partit Nazzjonalista ħares stqarrija rigward l-Speaker Anġlu Farrugia. F'din l-istqarrija, il-Partit ta' Bernard Grech ħareġ jattakka lil Anġlu Farrugia u lill-membri tal-Gvern. B'din l-istqarrija hija ffirmata minn Carola Qualina u l-President tal-Aqda Repubblika Roberta Qualina. Dwar dan il-każ li tkellmu fuq ir-Repubblika u l-Partit Nazzjonalista, il-qorti ma kien itsabet li 3 persuni ħatja li żammew xi ġurnalisti u lliberathom minn kull akkuża. L-Avukat Ġenerali kien appella mis-sentenza tal-qorti, tant li kien għalhekk li Hisler twaqqaf mill-Speaker biex jinvestiga l-każ minħabba li għad irid jinqata' l-każ mill-qorti fl-istadju tal-appell.